Is-sena li għaddiet qasmu bejn Malta u Għawdex kważi 5 miljun u 700,000 passiġġier dan ħareġ minn ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li minnhom jirriżulta li kien hemm żieda ta' aktar minn 1,200,000 passiġġier jew 28% meta mqabbel ma' sena qabel. L-aktar kwart li fih qasmu passiġġieri kien dak ta' bejn Lulju u Settembru. F'dan il-perjodu ta' 3 xhur qasmu kważi 1,800,000 passiġġier. Dan fil-waqt li s-sena li għaddiet saru aktar minn 40,000 vjaġġ kemm bil-vapur ta' Għawdex kif ukoll bil-Fast Ferry. Kien hemm aktar minn 34,000 vjaġġ bil-vapur ta' Għawdex u bil-Fast Ferry kien hemm aktar minn 6,000 vjaġġ. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li s-sena li għaddiet qasmu aktar minn 1,960,000 vettura bejn Malta u Għawdex. In-numru ta' passiġġieri li qasmu il-fliegu bil-vapur ta' Għawdex kienu jgħoddu aktar minn 5,200,000 passiġġier. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 1,100,000 passiġġier meta mqabbel ma' sena qabel jiġifieri l-2021. Dan fil-waqt li s-sena li għaddiet bil-Fast Ferry qasmu kważi 500,000 passiġġier. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 100,000 passiġġier meta mqabbel ma' sena qabel.